Nilqakom għal programm ieħor Politico. Illum f'miegħi l-istudio għandi lil-Dr. Frank Portelli, nirringrazzjak tal-qajt l-istedina tagħna fejn miegħu ħaniddiskutu suġġetti varji li qed joqtu l-pajjiż tagħna. Tista' tispjegana ftit minnu Dr. Frank Portelli l-karriera tiegħek forsi apparti ta' tabib? Jiena bdejt Malti. Imma Malti mill-Eruq. Ġifieri t-tieni xejn aħjar milli nkun fil-kampanja ta' Malta, jew x'imkien nara l-baħar, jew nista' Sir tabib pa' Malta. Wara ftit sifirt, mort l-Ingilterra, l-ewwel job kien Southampton University. Ħdimt Southampton, bdejt naħdem in orthopedic surgery. Mbagħad għamilt rotating registration. Mbagħad kien isejbatun l-Amerika. Kont samur Cleveland dawħal. Imma jiena rrid niġi Malta. Malta kien hawn ħafna ġlied mat-tobba. Kien perjodu meta sfortunatament il-partit ta' dak iż-żmien Laburista kien iġġieled ma' tal-buses, mat-tobba, man-nurses, mat-teachers, mal-periti, ma' kulħadd. U mhux jiġġieled u jipprova jaslu għal kompromess. Bħallum. Jiġġieled u jipprova jkissrek. Dik il-problema. Jiġifieri aħna qegħdin bħalissa għandna kwistjonijiet man-nurses. In-nurses inħallsuhom bis-soldi. Se ngħidlek għaliex. U waħda li mhix nurse qiegħda titħallas għax appunta l-Ministru 165,000 euros imbarra li hija direttur fuq xi kumpanija tal-gaming ma nafx. U di tieħu kwarta miljun. Imbagħad tieħu xarej leave. In-ners taħdem lejlu nar. Jiena kien hemm ners qed tieħu ħsibi f'emerġenza. Mhux fl-emerġenza, ma kienet tieħu ħsibi bħala-emerġenza. Fil-Mater Dei. U kienet kważi qed tibki. Għat li r-raġel tagħha jaħdmu lejlu nar, għat li nagħmel l-ases biex nipprova ndaħħal iktar flus. Temmen, tella l-fejn. Għat li biex nipprovaw nixtru dar. Di mis-South. U ma setawx iġibu id-deposit għad-dar. U li jila xi 8 snin. F'dak is-sitwazzjoni qegħdin aħna. Ġvjaw min qiegħed imlaħlaħ fis-sakra. U għaw min qiegħed jaqla f'idu u mhux qed jirnexxielu jgħix. Dik is-sitwazzjoni. Le, ovvjament, naħseb pinġejta b'mod perfett li hawn minnu verament qiegħed komdu ħafna, u mbagħad hawn sezzjoni kbira ta' ngħidlek kemm hawn minnu komdu. Li bil-kemmet laħħaq mal-ħajja anke biex tieħol fil-verità. Hawn minnu komdu. Hekk fil-gazzetta di ta' tistgħu tfittxuha. Illi nesa jiddikjara 2 appartamenti li jiswew iktar minn €1,000,000. Nesa jiddikjarahom. Daqiet fil-Parlament u mhux suppost għandu ġobb ieħor. Allura kif insejt mela l-ewwel għandek unexplained wealth. Min fejn ġibthom dal-flus? Min fejn ġibthom? Kelli ħabib tiegħi karozza second hand u spiċċa b'xi €10,000. Rrid ikun jafu minn fejn ġabu, €10,000, €4,000 Malti. Sawa għamlu ta' sewa. Ġab il-karti jurihom xbieħ u x'kienet il-karozza. Għandu fatti. Hawn Malta hawn inġustizzja kbira. Dil-ġimgħa kien hemm wieħed. Ħabib tiegħi. U ħanajdu kif inhi. Ma jiffavorix in-nazzjonalisti, pjuttost imxaqleb, imma bniedem onest, pjuttost ixxaqleb lejn il-Labour. U qed ngħidha di għax naħseb ħajamilha fuq il-Facebook. U għandu dil-blue badge ipparkjar x'imkien tal-bżonnijiet speċjali u għala ċitazzjoni €100. Kombinazzjoni ħabib tiegħi wkoll kombinazzjoni. Għallhom għaliex għax ma kienet imwaħla mal-windscreen. Jiena b'xi mod issibhom x'imkien. Għax ma setawx jaraw eżatt id-date of expiry, mhux l-isem u kull jom u l-indirizz, dak kellhom.
Imma kienet talaq f'Ġunju ma setgħux jaqrawha. Diġrat xi ħaġa similari dini waqgħet li l-liċenzja minn fuq il-windscreen u ġiet fuq id-dashboard. Waqgħet li bix-xemx. Kienet għaddejja warden. Da dak iż-żmien illi kien hemm min qiegħed ibih il-vitals. Tajjeb? U tid sampaw l-baħar di. Daret kienet għaddejja bi-speed. Jien għad spajt brejkijiet, jien kont kombinazzjoni ħalt fi karozza kont san istadja. U daret, u ġiet fuq. Għalti jem, għalti xarajn. Għalti fuq il-windscreen. Għalti li mux għadja, għalti suppost bil-liġi tkun imwaħla mal-windscreen. U għahilt, mux għax għahilt firtu. Għalti la, all right. Naturalment għallastom fil-kors il-lokali. Ġifiri ma min irridu aħna nkunu strettissimi. Imma mbagħad ministru jixxala, ministru tal-gvern, jirrappreżenta lili u lilek, imħallas bit-taxxi tiegħi. Jagħmel deal. Fuq starijiet. Li qed jitħallas, issa sibna, fetaħ kumpanija offshore. Inti għalfejn tiftaħ kumpanija offshore. Biex ma tiddikjarax il-flus. Inkella ma ddekx għalfejn tiftaħ kumpanija offshore. Ma Malta tista' tiftaħ li trid. U moqdi għax għandu servizzi tajbi. U għadek kif semmejtu kol issa ftitilu, l-unexplained wealth, taqbel li tidħol liġi. Għax donnu liġi għannis komuni, edha. Għax illum il-banek eħen kollu ġemplu l-ek kifet inti jek titfa kważi 1000 euro zejjet jaraw minn fej ġibtu u dal-affarijiet kollha. Però donnu di għal-politiċi ma tapplikax ta' Malta. Nafu, anka mid-Declaration of Assets liġi li għad ikun hemm, li membri parlamentari forsi għat għandhom 40 sena, diġà b'xi 6 proprjetajiet, anka barra minn Malta, li jiswaw il-miljoni jekk toddhom kollha, u daw jaħdmu membri parlamentari biss. Vodri ovvja da li minn ximkien il-flus qegħdin jiġu. Però donnu għalihom da la tidħol il-pulizija, la jidħol tat-taxxa, ma jidħol ħadd. Taħseb li għandu jkun hemm liġi ċara kristalli isma' l-liġijiet għandhom ikunu ugwali għal kulħadd. Għax naħseb jiena pajjiżi oħra, fis-sens. Il-liġijiet suppost ugwali għal kulħadd, imma mhumiex. Il-verità hi li mhumiex. Murara, għamin għandu jottijiet, għamin għandu proprjetà sqallija, proprjetà barra minn Malta, proprjetà għaw Malta, proprjetà Għawdex. Ta' qegħdin hemm biex jidhru. U inti għandek dritt. Tkun taf minn fej ġew. Mhux il-popolin naqsuh, nasruh, sal-inqas solt. U daw jixxalaw. Oħra, jiena m'għandi xejn illi tkun ministru jew prim ministru tkun xi tkun. Umbagħad issir klawżola għax inti kellek titla' xi raġuni oħra. U nagħmlu agreement miegħek. Imma ma nistgħux intuk karozza lussuża għal-mara. Kif ġara? Kollox, jiena li ngħid jiena ħanidlek ħaġa, Malka. Qatt ma tlift li bel fajti, qatt. Għaliex? Għax li ngħid jien inkun 101%, inkella ma ngħidux. Jekk in nissuspetta biss, ma ngħidix. Imma jekk hija allura għandek tajda. Issa, ħafna wkoll bdew jarawk fi żmien il-Covid, iktar speċjalment fuq il-Facebook, kont ittella tista' tgħid aġġornamenti kuljum minn studji xjentifiċi li qed ovvjament tara minn barra minn Malta, għax ovvjament għandhom iktar fondi u hekk u ovvjament l-istudji kienu qed ikunu ikbar minn dawk li jistgħu jsiru Malta li ovvjament xi ħaġa li nifhmuha. U bost kien hemm xi drabi li kienu differenti l-opinjonijiet li kont qed tgħaddi inti minn dak li kienet jgħaddi il-Deputy Prime Minister Chris Fern u l-Profs Gawċi. X'kien ġar eżattament? U forsi anke hemmhekk fil-mediċina qegħdin nagħmlu basta nidru Halloween mal-EU u l-World Health Organization u flok naraw verament x'qed jiġri u nitalmu mill-esperjenzi ta' pajjiżi forsi avvanzati iktar minna jew li l-problema laqtithom qabilna. Għax aħna ovvjament bdiet tisa miċ-Ċajna mbagħad
twerwirna meta waslet l-Italja. Ovvjament fil-bidu ma tallimna xejn. Jiena naf 100% li meta l-Italja l-flights liċ-Ċajna għall-istudenti u hekk meta kien hemm il-problema kbira bdew imutu dawk l-eluf kollha, daw bdew ġejjinaw. In-nies miċ-Ċina flok hemmhekk jiġu hawnhekk studenti jitalmu hekk. Ovvjament imbagħad ħarġet il-mar hawnhekk bħalma ħareġ kullum kien. Ifhimni, taħseb li anka fil-mediċina din biex nintoġbu, speċi jisu kollox. Irridu nagħmlu kollox politiku bil-fors u jiena nibżallhom il-ġurnata iktar maqgħad qabel li tant kemm saret isir kollox għall flus u għall big corporations fid-dinja kollha li m'għadux vera l-interess tal-pazjent kif kien forsi xi darba. Meta ħarġet il-Covid, kombinazzjoni bħal da żmien 3 snin għaw Malta waslet, 3 snin ilu, dax-xahar. Jekk tiftakar, bit-2000. Le, niftakarax. Id-dinja kollha mhux Malta biss. Ma konniex nafu fuq il-marda. Għax kien virus ġdid. Kien virus inti għandek bakterja, viruses u fungi. L-inna jattakkawna. Peress li kien virus ġdid, ħadd ma kien jaf xejn fuq. U kien virus ħafna speċjali. Illi mhux biss kien jimmultiplika, imma kien jagħmel variants. Variants ġifieri jinbidel ftit. Biex jinbidel kollu, jinbidel ftit. Imma l-antibodies tiegħek mhux bil-fors kun jaħdmu. U bida jinbidel, isu kull xarej, qatt ma rajnija. Virus normalment idum iż-żmien biex jinbidel. U ma kontinx nafu s-sors tiegħu laqas kif jinxteret. Jiena kontatt. Imma kontatt mhux inventajta bil-loġika. Għax il-mediċina bażikament hija loġika. Għad kif jista' jkun dal-cruise liners qiegħed jinxteretek daqshekk malajr. 700 ruħ f'daqqa waħda infettati għax kienu ġew cruise. Kien hemm 2 aircraft carriers, wieħed Amerikan u ieħor Franċiż. L-istess mardumijiet ta' baħrin. Jiena wasalt tal-konklużjoni fil-bidunet illi daqt jinxteret mill-arja airborne. Hemmhekk l-ewwel disparity. Allura jienat laqjat jinxteret mill-arja ilbsu l-maskra. Għaliex? Jekk kulħadd jilbes il-maskra, jiena l-arja li qed nonfoq il-barra qiegħda tiġi filterjata. U inti jekk għandek maskra qed tarġa' tiffilterja. Mela inti għandek 2 filters. U jiena di bil-fors taħdem tnaqqas ir-rata. Ma sax tkun perfetta, imma tnaqqas ir-rata tal-infezzjoni. Ħarġu kontrija. Għamlu video. Id-Dipartiment tal-Gvern, għamel video. Kelli l-pazjent, kombinazzjoni l-istess wieħed illi semmejt. Ma nsemmexx, għax kombinazzjoni l-istess wieħed. Illi da kellu imur jagħmel xi testijiet, għax għandu bżonni speċjali, u libes il-maskra. Għallu nuża dik il-maskra fl-isptarda, il-Mater Dei. Għallu nuża dik il-maskra għax kienet politically driven. Patience before politics. Jien qatt ma daħħalt il-politika. Laqas inkun naf. Ġieli iċemplu li nies. Laqas inkun naf minnhom. M'għandix idea minnhom. Kif suppost għandu jkun tabib għad-end. Mhux il-politika. Tinsiex illi fil-mediċina mhux Malta biss, hemm ħafna flus involuti fil-mediċini. Ħafna flus. Però anke Malta aħna x'inhi r-raġuni ma nistax. Ma nafx. Kelli pazjenta waħda dil-ġimgħa kitbit li qatt li għamilha fuq il-Facebook di. U kelli numru tagħhom. Ilhom sena mingħajr insulina. Insulina partikolari. Insulina hija essenzjali. Ma tistax tagħti tnejn biss. Tmut, hekk ma tħodix. Kombinazzjoni minn hawn minn Rabat, waħda minnhom. Tibgħat li 2 pakketti biss. Wara li għamilta fuq il-Facebook, il-bira, batet il-24.
Mela kellek. Mażgur, Mela allura kont qed iżomma mal-bażużli għax dik il-mistoqsija tiġi. Le, ekku, għax la La batula jiena sani kif għandek jena. il-post jgħid jiena dal qed ngħid tista' tiċċeka jidħol il-bira u fittex xi ktibt. U tara li l-bira batula 24 pakket. Mela kellek. Ilek sena? U dak kien hemm sentenza mill-Ombudsman tal-Mediċina fejn qal illi kienu qed jitmejlu bil-pazjenti. Di terribli. Mela aħna f'dal-pajjiż ġejna hawn min qed jiffanga li huwa fil-politika jew huwa xi ħabib. Aħna sar għandna reputazzjoni issa. Anka għamilna claim biex nagħmlu l-ħajta sejjiet f'Għawdex. Anka f'di sabu li babasna. Għaxi 30 miljon uġi għandegum biex għamilna. 400 euro il-metru. Tajjeb. 400 euros a meter. Lele tal-biki u fil-verità. Issa, għal ħafna nies it-tama kienet li jiġi kreat vaksin għal Covid. Dal-vaksin għamluħ, forsi għamluħ mal-ajri u ma sarx forsi bizzejet testing li kien hemm bżonn isir, però forsi tifhimha ħabba li kienet emerġenza ma tistax id-dinja tieqaf għal 10 snin, 20 sena. Però l-fatti juru li xorta n-nies mardu kemm vaċċinati u kemm mhux vaċċinat bit-tieni, it-tielet jew ir-raba' u anke nies għadhom imutu. U għagħej nerġgħu mmorru għall-politika. Illum jien informat li l-Covid għadu għaw u saftit ilu kellna ġil 300 kuljum każijiet u għadhom imutu nies ukoll. Għalhekk issa f'daqqa waħda jisu madu jissemma totalment xejn. Restrictions ta' xejn kif jien dejjem qbilt li restrictions m'għandux ikun hemm għax fl-aħħar mill-aħħar id-dinja sa ma tistax tieqaf, imma donnu kollox ħabba l-politika. Issa jisu ma teżistix. Li fil-verità għadha teżisti naħseb. Għandna kien isu tlew mewġiet kbar. L-ewwel mewġa kienet kbira. L-istess bħal-baħar bħal-maltemp. L-ewwel ikollok mewġa kbira. Mbagħad ikollok oħra, mbagħad ibatti. L-ewwel net. Aħna għandna ara ma taħsibx li għandna defenseless m'għandix difiża. Jiena l-ġisem tiegħi u inti l-ġisem tiegħek jagħmel l-antibodies u jagħmel għandek pulizija fl-antibodies dawk li huma għandek l-immune system inti li lesta tiġġieled inti tintaqa' ma' xi mikrobu u tagħmel l-antibodies kontrih. U darba oħra wara li jkollok l-antibodies inti jkollok difiża. Jiġifieri issa mux ma jistax imut ħadd, jistgħu jmutu ma ftit nies li sa jmutu minn issa l-qudiem. Sakemm ma jkunx hemm ħafna xi complications. varjazzjoni fil-virus. Jekk mela jekk inti ħadd vaksin waħda jew tnejn, almenu tnejn ħanajdu hekk. Inti għandek ċertu antibodies. Jekk inti tqajt mal-mikrobu u ħadd il-vaksin, inti għandek imbagħad hybrid immunity, jiġifieri jkollok immunità waħda mill-vaksin u waħda x'ħadd l-infection. Aw Malta kien hawn kważi 130,000 li ħadna Li nafu bihom għax kienu li nafu bihom. Hemm xi 130,000. Mela dawk u fil-familji tagħhom ikollhom ċerta immunità. U mbagħad hemm numru ta' nies oħrajn illi ħadu l-vaksin. Jiġifieri għandna ċerta difiża. Mela issa ma tix tibża, però xorta jiena nagħti l-pariri pereżempju li jkun hemm ventilation. Jekk inti qiegħed ġewwa x'imkien, ikun hemm ventilation. Di xi ħaġa jien li ma kontx nifhem qasfis minn il-Covid tmur Dipartiment tal-Gvern u kollhom kien magħluq. Ma kol ħabbel maskla ġewwa jisek għax qed toqgħod attent u ma tieqa miftuħa jalqu ilek. Importanti. Naħseb sens komun li donnu qed jintilef kważi f'kollox. Fil-dak. Issa fuq il-vaccines ukoll, minn għalija anke inti kont ktibt. Bdew ituhom l-tfal ukoll, żgħar. Issa nafu l-tfal ftit li xejn jitu sakemm ma jkollhomx conditions gravissimi ta' saħħa. Illum minn għalija anke l-Ingilterra, sakemm mhux għax għandek xi problemi serji, laqqas se tituh iktar. Però donnu għaw Malta jgħidu jieħu r-raba tfal iridu jituhom ukoll. X'inhi l-opinjoni tiegħek fuqha? Għax it-tfal jisu donnu jiġġieldu ikollok l-immunity aħjar minn. Tfal normali, qed nitkellmu fuq tfal. Le, mhux jekk mhux b'kondizzjoni. Mhux li għandhom xi kondizzjoni, qed nitkellmu fuq tfal normali. Kieku tfal ta' Malta kollha jieħdu
il-marda mhux żgur imut wieħed. Daqshekk hija rari il-mewt fit-tfal li jkunu normali mhux jekk ikollhom xi condition biex niftehmu. Għax inti meta tagħmel xi ħaġa fil-mediċina, aħna għandna guidelines, parametri kif nimxu. Jiena dejjem x'inhu l-ewwel wieħed tagħna? Primum non nocere. First do no harm. L-ewwel mela jien naf kif inhu l-pazjent, żgur li ma nagħmel xi ħaġa li lilu tagħmlu għar. First do no harm. Dika number one. Number two. Risk benefits balance. X'inhu r-riskju u x'inhu l-benefiċċju? Jekk ir-riskju huwa kbir, allura rrid naħseb mod. Jekk il-benefiċċju huwa kbir, allura naħseb mod ieħor. Jekk jiena ngħid ir-risk benefits tiegħu dal-pazjent, ir-riskju żgħar, il-benefiċċju ftit. Ma nirrakkomandax. It-tfal għandhom oħra. L-immune system tagħhom għadha qed tiżviluppa. Jiena ma ninsolentajiex għax huwa għadu qed jiżviluppa. Jekk jista' jkun, jien ma nagħtix qed nitkellem fuq l-mRNA vaccines, mhux qed nitkellem fuq hepatitis B, pereżempju. Hepatitis B tista' tagħtiha lit-tfal żgħar. Għaliex? Għax hepatitis B hija marda serja. U l-vaccine hija safe 99.9999%. Għaliex? Għax mhijiex mRNA hija ngħidulha recombinant. Jiġifieri recombinant tfisser inti tkun qabatt il-biċċiet tal-virus. Għalajthom ma' xulxin u ġejt waħħalthom. Allura ma jibqax jista' jagħmellek id-deni lilek mela inti recombinant vaccine hija safe. Kelli waħda Maltija qiegħda l-Amerika. U bat tistaqsini. Għax qiegħda tistenna baby, eċetera. U hemmhekk qed jirrakkomandaw li jagħtuha TDAP għajduna kontra tetanus meta hija pregnant, kontra d-difterja u kontra l-pertussis li hija whooping cough. U jiena telaiva, huda. Għax hi qed toħodha mhux għaliha issa, ara il-vaccines huma inkredibbli ta' qed toħodha l-baby. Jekk hi toħodha għalmenu 7 ġimgħat, 8 ġimgħat, 10 ġimgħat qabel ma twelled, hi tilħaq tagħmel l-antibodies u tagħtihom lill-baby. Il-baby għadu ġo fiha. U hi qed tieħu qed tipforma antibodies, mela l-baby jitwieled protett għal ċertu żmien kontra l-whooping cough, kontra d-difterja. Jiġifieri aħna imma tittuża moħħok. Il-politika ma titħolx fil-mediċina. Jista' jtuni mhux ġieħ ir-Repubblika 10 darbiet, ngħidlhom no thank you, jiena l-pazjent l-ewwel. X'jaqbillu l-pazjent? Jien ngħidilha l-mam test. Kieku l-ommi konna nagħtijiela di. Jekk kifa, allura l-pazjent jielu. Jekk inti le għandek xi dubju, tgħidlu jiena ma nirrakkomandajx. Issa, jien kwetak ukoll daqsxejn il-fatt li donnu qisu minn wara il-COVID law. Qed ikun hawn ħafna sudden deaths. Ħafna fis-sens naħseb li żdiedu jiena naraw fuq Facebook imutu ħafna nies li huma taħt il-45. Normalment iktar il-ġiel għal xi raġuni. Jista' jkun hemm xi ħaġa li ma ħadmix tajjeb di fl-mRNA iżda fl-aħħar mill-aħħar xi ħaġa ġdida. Provajnija u ovvjament jista' jkun bħal ċertu mediċini ġieli 40 sena wara jiskopru li saru xi affarijiet li qed tagħmellek voldri jista' jkun xi ftit jowweż. Fid-dinja kollox jista' jkun. Id-di tal-irġiel inti m'hemmx dubju, jiena il-medium tiegħi kien il-Facebook, jiena 15-il sena nagħlqhom issa 2010 date bdejt fuq il-Facebook. U min irid jidħol fil-profile tiegħi biex reklam ma nagħu xejn minnu da. Hemm barra il-pazjent imur tajjeb nispera. Tidħol fil-Facebook tiegħi, se tidħol u mur fil-profile tiegħi u għamel search u fittex vaccine, fittex li trid u hemm encyclopedia ġiet issa. Jiena kien hemm studenti tal-mediċina waħda qed tagħmel PhD. U talbitni biex tistax tużaha, tella skol tista' tużaha. Jiena għamiltu pubbliku. Di tal-vaccine li tista' tagħmel sara, iva tista' tagħmel. Hemm percentaġġ żgħar, ma nafux għaliex eżatt, imma qed naħsbu li hemm idea. Illi di
il-vaccine tista' tagħmellek sara, tidħol fid-dem. Qabel l-ewwel bdejna kienu jgħidulna le ma tinxteritx tibqa' hemmhekk fis-sajt. Ma jiena kif jista' tagħmel l-antibodies jekk tibqa' fis-sajt, ma jistax ikun. Mela tinxteret. Il-vaccine inti toħodha fil-muskolu, però mbagħad il-ġisem. U dina mRNA vaccine qatt ma kienet saret sissa. U il-ġisem jibda jagħmel antibodies, però jekk tidħol l-mRNA, sanajt, mRNA hija messenger ribonucleic acid. Xi ġifieri mRNA? Messenger. X'jagħmel da? Da isu inti għandek script hemmhekk u fuq dik l-script qed timxi. Dan jidħol fil-ġisem tiegħi u jieħu over. Jidħol fiċ-ċelloli tiegħi u jagħtihom instructions. Jagħtihom istruzzjonijiet kif jaħdmu. Jiġifieri jien niġi hijacked. Meta tieħu mRNA vaccine dak li jfisser, għalhekk jien għadt il-pregnant women tagħtilhomx. Għax ma nafux se jagħmlu lill-baby li għadu ma ffurmax jew qed jipprova jiffurma. Jiena le, tagħtilhom. Issa, daw x'kien qed jiġrilhom. U jiena sibt. Għall-ewwel bdew imeruni, Jiena sibt l-iktar irġiel kif qed tgħid int. U titħaqx issa l-iktar irġiel b'saħħithom. Kelli 3 bodybuilders. Bodybuilders jerfa' lilu lilek daqqa da. Kelli jidħol l-isptar, suspected heart attack wara 3 ġimgħat. Kien qed jagħmillu massara fl-endothelium tal-arterji żgħar tal-qalb. U jiena l-ewwel ħaġa li għadt kif bdejt nismax, inti tibda tisma' jikkorrispondu jiċċempillek il-mama tiegħu jew oħtu jew ommu, whatever. Għattilhom l-ewwel ħaġa li tagħmlu meta tieħdu l-vaccines. Tibqgħux tagħmlu dawn l-exercises qawwijin, biex mhux tibqa' training, eċetera. Dak mhux tajjeb. Ħalli l-ġisem tiegħek jirkupra l-ewwel. Inti meta tieħu l-vaccine, mhux kulħadd l-istess, imma hemm min jaqbdu n-nas, hemm min jaqbdu telqa, hemm min ikun miġuħ, hemm min jitlalu d-deni, mela jgħid tagħmel xi ħaġa. Mela inti għati ċans li l-ġisem tiegħek mhux tmur u tibqa' jogging, kont qed tagħmel jogging tajjeb li tagħmel jogging tajjeb. Imma jekk ħadd il-vaccine mur qgħod strieħ for 10 days. Mhux ma timxix, timxi. Imma tagħmel affarijiet ħfief. Għax fil-fatt ukoll, ovvjament kif qed inti dejjem titgħallem u tisma' minn nies ta' triq. Xi ħaġa wkoll li jiena qisha impressjonat li ħbib tiegħi li belgħu il-COVID speċjalment lejn il-bidu. Kienu nies li huma vera healthy, li imorru l-ġim, jitrejnjaw, jiġru u kiddithom ħafna iktar minn nies. Il-COVID ma taqabdithom minn nies oħra wkoll. Li ma jagħmlu xejn, speċi ta' barra minnaw. Għandi ħabib tiegħi kien jagħmel il-maratona. Ma xi. Ma jiflax ċaqla. Ma xista. Bil-marda. Bil-marda. Ma x'taħseb li dik tista' tkun tipo għax aħna normalment id-nies ħelti narawhom li bħala xi ħaġa tajba u ovvjament hija tajba. Imma donnu f'dal każ ġej kollox bil-kontra. Dika long COVID ngħidula. Jiġifieri tista' teffettwak long COVID. Jiena rajt tinsix il-darba f'ġurnata irċevejt 400 messaġġ f'ġurnata waħda. Illi daw il-service provider tiegħi bat li messaġġ awtomatiku għalli inti taf li rċevejt 400 messaġġ. Jiena provajt nirrispondihom kollha, mhux dejjem tirna xi. Le mhux hekk. U l-ara tibda tisma' il-varjazzjonijiet. Kien hemm min telef il-sense of smell, ix-xam. Ma baqax xhom bil-long COVID. Issa wara xi sena u nofs qed jirkupra. Kien hemm min kellu ġifieri dik anosmia ma xhomx. Kien hemm min kellu fantosmia. Jiena qatt ma kont smajt biha fantosmia, jew qatt ma kont rajt għandhi. Fantosmia ġifieri. Fantosmia ġifieri. Ix-xhom xi ħaġa li mhix qedem. Jiena nista' niġi għandek u nxomm irħata ikel, però tkun qed issajjar. Però nidħol għandek jiena u qed inxomm irħata ikel u m'intix qed issajjar hija xi ħaġa stramba. Fantosmia. Mela rajna din ukoll. Ġifieri tant kien hemm varjazzjonijiet. Ħafna minnhom kienu bħal fibromyalgia. Illi kullum kien juġak, tħossok imkisser il-għajċaba. Ma tiflax tiċċalla. Ħafna minnhom dawn improvjaw. Kien hemm minn dam sena u nofs. Da karu l-dum. Jiena kien hemm wieħed ħabib tiegħi. Għax dawn tajjeb tirrakkontom. U da isu inti insomma.
U kont mintajt miegħu biex immur għandu kafe. Waħda biex għalli isma' għalli dot, għalli jew nitkellmu jew nimxu. Għetlu ġifieri. Kien qed jaqta' nifsu jitkellem waqt li qed jimxi. Għetlu għetlu mela ma nitkellmux sakemm naslu ħdej il-kiosk, għax konna xi ħdej il-kiosk. Għetlu mbagħad nitkellmu. Ma fellax, ġifieri dana wara l-Covid, ma fellax, jitkellem u jimxi. Sada kien normalment jimxi. Le, kulħadd jisaffet u daqsxejn b'mod differenti. Issa, nabżu daqsxejn fuq l-isptarijiet, għadha kemm inqatat sentenza tista' tgħid storika naħseb fil-pajjiż jien li sa qatat xi ħaġa kontra d-deċiżjoni li jkun ħal-gvern qabel u l-isptarijiet ingħataw lura lill-poplu. Il-Partit Nazzjonalista Tobbi Fer kien ilu jgħid li dan id-deal huwa ħażin għax l-isteward ma kinux qed jagħmlu x-xogħol li suppost kienu qed jagħmlu. X'taħseb fil-verità li ġara f'dan il-każ? X'l-affarijiet donnu kienu qegħdin ovvji għal kulħadd li fal-gvern. Il-gvern għamilha. Mhux jien qed ngħidha. Il-Prim Ministru ta' dak iż-żmien qal jiena kelli kabinet kienu kont informajthom il-kabinet. Le, mhux hekk. Mela il-gvern għamilha. Mela l-gvern responsabbli. Għalhekk mhux se jappella. Ma jistax jappella kontra xi ħaġa li hu nstabħati. Instabħati. Il-qorti mhux jiena Frank Portelli. Il-qorti qalet dina kienet deal. Bil-frodi. Għaliex qalet hekk il-qorti? Kienu ġa miftemin mal-Vitals qabel ma ħarġet il-call for applications. Kienu diġà ġiffermaw Memorandum of Understanding wieħed minn ministri jiġi mqabbad u stessa. Jew kien qal mqabbad. Ħaseb kemm era jiena. Il-Memorandum of Understanding jiġifieri ġa ftem miegħek, ftem mal-Vitals. Qabel ma ħarġet, 5 xhur qabel, ma ħarġet il-call for application. U x'kienet di? Jiġifieri dik tiġà tagħmilha illegali, tiġà ddaħħal il-frodi li l-gvern jifferma ma' xi ħadd, jiġifieri għażiltek qabel ma applikajt. Qabel toħroġ attendi. Jiġifieri għaddejt mill-eżamiet qabel ma mort. Awej. Di b'serjetà? Ta' pajjiż fl-Ewropa? Ta' pajjiż demokratiku? Illi inti tbih. U x'għamel da? Bih il-kontenut tal-istarijiet kollha. Taf kemm bihom? Taf kemm hu ta' da minn palissa? Xi 250, 3 kilo. 3 kilo, eżatt. Imma l-kontenut tal-isptarijiet ta' 3 sptarijiet kienu €1. Biħulhom €1. Jiskur li darem tumuru li mar barra minn Malta mar jiftaħar li qed jagħmel xi solar panels x'imkien jew se jipprova. Li hu biljonarju. Ħadd ma investa miegħu dan. Il-Maltin biss. Il-Ministri Maltin. Mhux hekk. Il-Ministri li kienu fetħu kumpaniji offshore. Il-kumpanija li fetħitilhom il-kumpaniji offshore kellha tagħlaq. Tant kien skandlu kbir barra minn Malta. Ma aħna xejn, aħna ma ġara xejn. Mhux veru l-pajjiż korrott, il-gvern korrott, jiddispeċini. Għax mhux jien għamilta, mhux jien għamilta, il-gvern għamilha. Però mbagħad hawn min jargumentalek, speċi il-pajjiż ħaqqu l-gvern li jivvotaw in-nies għalih. Jinkwetak il-fatt li għandek sessjoni kbira anke sal-lum il-ġurnata 2023 tal-poplu li jiddeċiedi skont jgħidlu l-partit f'kollox u mhux xi jemmenu. Di mhux narawha biss fuq il-korruzzjoni, prattikament fuq kollox, anke fuq l-abort, eżempju, għalkemm il-maġġoranza tal-Maltin għadhom kontra l-abort. Jiena personali rajt nies li issa qisu li tidaħlu l-Labor. La huma laburisti għandhom drittu. Fadha jinkwitak dal-fatt li ħanibqgħu mentalità mhux tat-tielet dinja tagħna naħseb għarina. Imma qiegħda tinbidel. Iż-żewġ partiti kollhom nies, iż-żewġ partiti kbar. Illi jivvotaw kif jgħid il-partit. Imma n-nies qiegħda tinbidel, in-nies qiegħda titgħallem. Jiena il-poplu mhux ġaħan. Anke l-ġaħan inħobbu jien. Le, mhux hekk daqshekk kulħadd. Il-poplu mhux ġaħan.
il-poplu titmejjel biħu darba, titmejjel bih darba oħra, t-tilet darba jitmejjel biħuta. U jista' jkun ukoll insertajna naħseb f'sitwazzjoni politika li jiena qatt ma niftakar bħala. Għalkemm kien hawn daw l-iskandli kollha tista' tgħid dawn l-aħħar 5 snin 6 speċjalment. Ma kienx hemm oppożizzjoni b'saħħitha li normalment dejjem ikun hemm meta mbagħad il-gvern jibda jaffex ħafna. Voldri jafek il-qoddim Il-problema tal-oppożizzjoni kienet li kienu qed jiġġieldu bejniethom. Din bdiet minn żmien Gonzi PN. Gonzi PN għaliex sar il-Gonzi PN? Gonzi PN il-Partit Nazzjonalista kien wasal fi żmien qed nitkellem 2007 illi beda jitlef il-fiduċja tal-poplu. U allura arġu, in-nies kienu għadhom jafdaw il-Gonzi lilu nnifsu. bħala persuna li. Għalhekk għamlu mela nagħmlu Gonzi PN. Kien ħareġ biha Father Peter l-idea. Father Peter Xinonglon. Imma mbagħad Gonzi beda jieħu l-affarijiet kollha f'idejh, kważi pereżempju kien Prim Ministru u ħa f'idejh dak iż-żmien kienet MEPA, il-Planning Authority. Kien hemm ħafna issues fuq il-Planning Authority. U ħada f'idejhu. Imma aħna kienet fi żmien Gonzi tant stretta di fuq il-Planning Authority. Antik eżempju fuqi. Jiena kont qed nagħmel kamra fil-ġnib bil-permess. Kienu jiġu kuljum, biex jaraw xi pulsir il-bar. Darba ġi fis-seba' ta' filgħaxija l-ġimgħa. Għatlu di għalfejn. Tu biex qed tara u ritratti ġejja. Fi żmien Gonzi dan. Jiena kont involut fil-politika dak iż-żmien. Illum jibnu 30 solar. Bla permess, mbagħad jaraw jirranġaw il-permess wara. Biex immorru daqsxejn lura fuq tal-isptarijiet. Taħseb li issa l-gvern għandu jipprova jiġbor il-flus lura li jingħataw. Li ovvjament jidher li dan ma sarx l-investiment li kien imwiegħed li jsir. U daw tħallsu xorta. Tax-xogħol li ma. Daw jiena kkalkulart. Bażikament tara l-kuntratt tinsewx illi dawh bew il-kuntratt laqqas li l-Parlament ma tawh il-kuntratt. Kemm għandna avukati għandna. Ġew ħarġu redacted copy għajdula. Jiġifieri kopja tal-kuntratt li naħħewla għattewhom ta' ma nafx kemm il-paġna. Jien kif nista' niġġudika? Inti għattejt tal-paġni kollha. Għalfejn għattejthom. Mela inti tibda mill-bidunet. Aħna u Malta għandna is-segretarji fiċ-ċivil. Per eżempju, għandna l-perm sek tal-finanzi. Li kien Alfred Camilleri, li kien bidem strettissimu jimxi. Ħabbew anke mill-perm sek tal-finanzi biex hu ma jistax ikun jaf. Għaxtuh il-barra. Godfrey Farrugia, li hu tabib, kien ministru, u li ħabib tiegħi personali, ġifieri dik l-ewwel iddikjarajt jiena s-sitwazzjoni. Godfrey Farrugia għalhekk qaċtu. Għax ma kienx maħmuġ bil-Malti. Basikament. Godfrey Farrugia tista' taqbel miegħu, tista' ma taqbilx miegħu. U fil-verità dat keċċa fuq ċuċata għax prova jagħmel xi ħaġa biex Ridu jidaħlu il-Konrad, mhux hekk. Mela, issa appena Volderi kien hawn dal-iskandlu fuq l-isptarijiet, diġà donnu daw qed jiddiskutu biex l-isptarijiet jerġgħu morru għand xi kumpanija privata. Inti temmen li l-isptarijiet għandhom jibqgħu taħt il-gvern jew li ħanadduhom il-privat ukoll. Għax di diġà qed iċċaqċaq Volderi u s'issa ħadd għadu ma xi ħaġa, rajt xi klips ukoll fuq l-aħbarijiet jiena bdew isaqsu xi ministri ħirġin u s-soltu kulħadd jibdew iduru mal-lewża, imma rridu naraw l-interess tal-pazjent, bla bla bla. Daw qed diġà ddikjaraw kważi li jridu jerġgħu jagħmlu ftehim kif sar, ovvjament mhux ma' Stewart ma' xi ħadd ieħor għall-maniġment tal-isptar. Forsi għandhom xi idea li jerġgħu daħlu commissions għal xi ħadd ieħor ma nafx. Ma nafx. Jiena ma neskludix li ssir public-private partnership li tkun bis-serjetà,
li tkun bis-serjetà, xi ħaġa tkun serja. Aħna jkenna l-opportunità il-Royal College tal-Irlanda, Surgeons tal-Irlanda rridu jiftħu kulleġġ Malta. U għadnilhom le. Għadnilhom le konna. U x'kienet ir-raġuni? Min jaf? Għana ma Vitals. Ir-raġuni sirna nafu x'inhi. Mhux hekk. Aħna tħallasna konna qed ngħidu. Ħallasnihom. Mill-bidu sa issa jiena kalkulajt 400 million. 400 million. Taf xi ġifieri? 4,000 euro kull familja f'Malta. Tajnihom lil Vitals. Vitals asmu, naturalment, m'għadhomx kollha huma. U la mhux hekk. Issa, ukoll naħseb rajthom inti wkoll xi filmati u ritratti. Li jien rajthom xi jum ilu biss. Ovvjament, mhux St. Luke, sorry. Il-Mater Day hemm prattikament il-kantin. Ġiem li sodod vodda hemm xi 70 sodda kollha ġu xulxin nies. Da ovvjament għax mhux il-aħħar l-isptar. Aħna huma fatti llum realistiċi għalkemm kienu jgħidu mhux vera, però miċ-ċensiment ħareġ ċar li il-popolazzjoni fl-aħħar 10 snin ta' Malta splodiet. Aw 22% barrani iktar u 17% Maltin inqas. Issa ovvjament dan dejjem skont iċ-ċensiment, voldri daw li jitfaw 8-10 ġo flet, daw fiċ-ċensiment mhux ħajniżillek li għandu 8, jgħidlek għandi 3 jew 4. Voldri fil-verità r-realtà hija ħafna ikbar il-popolazzjoni ta' Malta llum. X'taħseb li jista' jsir għax dan fil-verità tobbu n-nersijiet ma jistax jagħmlu mirakli. Però qed ibagħti fl-aħħar mill-aħħar il-pazjent, speċjalment il-pazjent Malti. Għax hekk tmur ġo l-isptar illum ġo l-emerġenza, tinduna li tara l-maġġoranza tal-pazjenti huma barranin. Issa ovvjament dawn qegħdin hawn iridu jagħmlu użu mill-isptar, tifhimha. Mhux ħatħallihom imutu barra jew xi ħaġa, però taħseb li ma sarx planning anke fuq il-popolazzjoni. Għażda faċli tgħid ħanġib 20,000 ruħ fis-sena kif qed jagħmlu dawn l-aħħar 10 snin. U ma ħloqx infrastruttura tajba kemm ta' toroq, kemm ta' drenaġġ u anke l-isptar. Fadri x'jista' jsir da? Hemm bżonn sptar ieħor? Jien hekk naħseb li hemm bżonn sptar ieħor. Illum il-ġurnata. Li qed tajt veru. U jien esperjenzajt. Jiena kelli emerġenza, jien tal-emerġenza. U fl-isptar isur triage, issa niftehmu. it-tomba li għanna tajbin. Le, m'għandix dubju. Il-nurses tajbin. Imma number one, they are overworked. Ma jistawx ilaħu. Ma jistawx ilaħu. Number two, l-isptar sar żgħir. Iġifieri qudiemi kien hemm naħseb xi 20 troli mill-pazjenti, nies ta' kull-età. Hemmhekk isir jgħidu triage. Triage hija kelma mill-Franċiż li tfisser tażel ta' ma tfisser. Imma inti tissortjhom tfisser. Tajt isma' ta' emerġenza. Jekk ma nittrattax in the next 10 minutes jista' jmutli. Dan emerġenza imma inqas gravi u t-tielet jista' jistenna. Tista' tagħmel ħafna triages. U issib aħna l-ewwel nett illi qed jiġu ħafna nies fl-isptar. L-ewwel nett aħna emerġenza waħda għandna f'Malta, anke minn Għawdex irid jiġu Malta. Meta kont hemm jien darba minnhom ġabu wieħed bil-helikopter, kien jismu Michael. Qed ngħidlek għax tisma' fuq dak il-ħin. Kien salfa, kien waqa' ma nafx 3 jew 4 solari. Ġabu bil-helikopter kien imkisser miskin. Jiġifieri anke minn Għawdex ilhom jiftaħru sa nibnu star Għawdex. 10 snin wara, 10 snin. Bħallum. Inbidel il-gvern. Għaddew 10 snin, ma m'hemmx ġabla wara għal Għawdex. Jiġifieri Għawdex insewħ. Għawdex ħadulhom il-vot u nsewħ. Dik il-verità. Iva, Malta għaw bżonn sptarijiet iktar. Għaw sptarijiet. Għaw bżonn iktar public-private partnerships. Iva, jekk il-gvern ma jlaħħax. Il-gvern mhux moħħu biex jiġġieled fuq il-man-nurses, fuq 4 soldi, u ma qed idaħlu l-miljuni.
u jien niġġieled man nurses. Ma tarax, da ma jagħmilx sens. Ma jagħmilx sens. U jinkwetak il-fatt tan-nurses u t-tobba. Jiena għalmenu mill-li nisma' jiena hawn numru sew minnhom qed jitilqu barra minn Malta kif qed tgħid inti l-kundizzjonijiet u l-pagi huma baxxi komparat eżempju malli kieku kellek tmur l-Ingilterra, l-Irlanda. U m'hemmx ukoll dak l-istress li qed ikun hemm għax jiena li tmur ġo emerġenza u anke tidumu 24 siegħa u iktar ġieli nies. Anka n-ners u t-tobba tad-demm u l-laħam. Naħseb jaraw dawn il-pazjenti u mbagħad dak kollu stress. Wieħed mit-tobba hemmhekk miżar. Din għalli aħna nagħmlu emerġenza bil-fors. Għalli mhux jiena żilta li nagħmel emergency. Għax ħadd ma jrid jagħmilha. Tant hemm stress issa daw tobba dedikati illi jitfgħu emerġenza bil-fors. Bil-fors. Kien hemm soluzzjonijiet oħrajn, no? Aħna kien agreement fuq St. Philip's ħansemmihu lek jiena. Konna sanatuh lill-gvern bis-soldi. Ma rridx jgħid miljien kien ten xi ħaġa. Konna se nikruh, kien hemm il-gvern kien għamilha bis-serjetà. Qabbad il-Price Waterhouse. Mhux jiena għana qabbadna l-KPMG biex jinnegozjaw huma jaraw x'valuru u l-gvern dak iż-żmien hemm deċiżjoni tal-kabinett. Imma dal-gvern ma kien se jieħu xejn, il-Ministru ma kienu se jieħdu xejn. Ma kienux se jpappuha. Niftakar li kien ċuxata bħala flus ma ta' L-unika kondizzjoni li għamilna aħna li ma jkunx hemm illegal commissions. Dik biss għamilna. Jien dik biss għamilkom. Għamil l-arħaġa mela. Dik l-arħaġa għal-vitals ma mluwiex. Nistajt għamil. Jiena, Iva, pero kollox above board. Tajja. Għax ovvjament da hemm sptar mibni. Hemm sptar mibni. Anka fi żmien il-COVID għadnilhom, fi żmien 3 xhur inġibuh operation. Inġibuh operation. Fi żmien 3 xhur. Ma maridux. Ara kif inidi tal-commissions. L-istess nies involuti offrew lill-gvern kien kważi se jiffirma. Prefabricated hospital. 38 million. Id-doppju ta' dak li konna qed nofru aħna. Prefabricated. Trid issib l-art għalih, trid issib kollox għalih. U m'għandek xejn. M'għandek xejn. U ma jiswix 38 million. U tajjak pratikament kien spiża ta' darba. Ovvjament. Aħna kien hemm agreement. Ma fermawx. Però kien hemm agreement. Jiġifieri il-KPMG u l-Price Waterhouse, il-gvern qabbad il-Price Waterhouse. U St. Philip's qabbad il-KPMG. Li ftemna fuq l-isptar. U anka sal-lum għadu available. Imma no commissions. Jien qed ngħidha minn issa, mhux legal commissions iva. Jiġifieri kien hemm aġent illi ovvjament. Imma no illegal commissions. U di ma ndaqqietx ma gvern. Biex inkomplu daqsxejn ukoll fuq l-isptar preżenti. Peress hemm ovvjament overcrowding u il-problemi kollha li qed jinħolqu mal-overcrowding jiena sa ftit snin ilu ejja ngħidu hekk. Rari kont tisma' li ssir xi xuxata ġol l-isptar Malti fis-sens jew li forsi pazjent ħareġ għar milli kien. Però llum jisna naraw ftit jiena anke nitkellem ma' nies eżempju minn daħal biex jagħmlu l-operation tal-ġebla u laqtulu x'imkien u ħareġ ħażin. Issa hawn xi każ ukoll ta' xi tifel jew tifla li qatawla għandhom qed jgħidu saqajja jew ida li sadat ma ġrax kieku kien hemm da. Da taħseb però li ġej biss mill-tipo l-overcrowding li hemm jew li anke tinġibu ċertu nurses u tobba li jista' jkun li mhux kwalifikati biżżejjed u di tiġi issa ġiet tidher ukoll ftit ilu. Li daw kienu mħajrin ukoll iġibu xi dentisti u fil-fatt protestaw li daw biss nafu u mhux kwalifikati vera jew li għax mill-pajjiżi li ġejjin nafu li faċla ħafna tifforġja l-ċertifikati u hekk. Taħseb li biex nifrankaw il-flus fejn hemm bżonn voldieri qed nagħmlu dad-deni kollu fl-aħħar mill-aħħar il-pazjent. Għax donna rridu nifrankaw aħna minn fuq il-ħaddiema. Ma nħallsux il-ħaddiema tajjeb lil-ħaddiema li jkunu tajbin fl-aħħar mill-aħħar li da ħaddim tajjeb irid jitħallas tajjeb. It's only fair biex inġibu anke issa fis-saħħa cheap labor. Bħalma ġibnihom fil-lukandi u prattikament f'kull kien. M'għandix ġubi.
minn tobba senior, tobba ta' ċerta kwalità. Jiġifieri aħna Malta għandna tobba tajbin tant. Qegħdin kullum kien. Ir-Royal Free, it-top person f'ċerta area, Red Malti. Despot, Manchester, top person, Malti, Debona. Il-Mayo Clinic għandna xi 60 tabib, il-Mayo Clinic. Malti. Konna, vaj. Ma jiena qed in communication ma' Edinburgh, Malti. Jiġifieri aħna għandna tobba biżejjed. Laqas nistidnuhom għaw Malta, laqas nistidnuhom Londra. Hemm fejn tasal. Jiġifieri visiting consultant aħna minn Londra. Mela daw ħaduhomna x'ta' offrewlhom il-kondizzjonijiet li jixraqilhom. U tlifnihom għal Malta. Xi minn daqqiet jiġu visiting, xi minn daqqiet. Tlifna ħafna nurses, għadna nitilfu n-nurses sal-lum. Għadna nitilfu n-nurses sal-lum. Kollox politika. Id-dispeċini, meta daħħal il-politika f'kollox, jekk m'intix magħna kontra tagħna. Min għallek? Jiena l-ġid ta' Malta, jiena l-pazjenti l-favoriti tiegħi. Imma mhux il-blu jew l-aħmar. Jew il-pazjent jew m'intix pazjent, jew int Malti jew m'intix Malti. Il-kwalità ta' nurses minn li jġibu minn barra aħjar ma ngħid xejn. Kien hemm waħda laqas taf tkejjel il-Euronometer. U rejta jien kif. Għalla ħares nitkellem u ngħid. Aħna ġabuna third world. Ġabuna third world. Huma saru multimiljoners, u nafx qed ngħid. Multimiljoners. U meta jiddejqu jippruvaw isibu ġob barra minn Malta. Mhux hekk. Issa tisma' minn hawn ftit ieħor, ftit ġimgħat oħra. Le, u fil-fatt jiena nisma' ħafna wkoll pazjenti Maltin, speċjalment anzjani li ma jkunux jafu jitkellmu bl-Ingliż, daqt inġibu nurses laqas jitkellmu jikkomunikaw. L-anzjani għal dal-gvern ma joddux. All right? Murara, saqsi, xagħti saqsi parliamentary question. Kemm kien hemm miktub DNR fuq il-case notes tal-pazjenti? Jiena ġejtaw m'għandix karti miegħi bħalma taf. Ma rridx inkun naf x'inhuma l-mistoqsijiet ngħidhom lok. DNR xiġifieri, do not resuscitate. L-ewwel ħaġa li jsaqsuk inti meta mhux qed tħoss kemm għandek żmien. X'hekk għandek 65-70 niktiblek DNR. Do not resuscitate, kien qalallu xi ħaġa ħalli jitla' jemut. Ġo Malta da. Malta qed ngħidha jiena b'responsabilità kbira. Jiena ġiet ners fuqi. Kienet xi sitt waħda li. Għat li kemm għandek żmien? Għattilla jekk ħad tiktib li DNR fuq il-case notes tiegħi. Għajt li ħammur id-dar, immut id-dar. Thank you very much. Di bis-serjetà. Ma jistħux. Issa seddi tamillu DNR. Jiena ma naqta' qalbi qatt fuq il-pazjent. Il-ħajja darba titlifa. Mela ma diktibx DNR. Jekk tkun muġuħ il-kasi u dik ħaġa oħra mbagħad. Jekk inti tkun wasal fl-aħħar li mbagħad. Le, mhux hekk ovvjament. Imma mhux fuq l-età. Malta prinċipju ġdid issa, DNR. Neħilsu mill-anzjani. Tajjeb ukoll. Mela, naqbżu daqsxejn issa fuq il-politika. Tinkwetak l-atmosfera preżenti politika fil-pajjiż. Tipo għaw ħafna nies għandhom apatija sħiħa, ovvjament għax iddejqu mill-affarijiet li qed jiġru. U l-issues tal-korruzzjoni u l-oppożizzjoni kif inhi. X'taħseb fuqha? Iskun li tinkwetani ħafna. Jiena nemmen illi f'demokrazija ikun hemm min ikun hemm fil-gvern, ġifieri. Mhux hemm il-Labor, jew seta' kien hemm in-nazzjonalisti fil-gvern. Għandu jkun hemm oppożizzjoni b'saħħitha, oppożizzjoni serja. Għax dik hija id-demokrazija li jkollok checks and balances. Dina nista' niċċekkjak u nibbilanċjak. Jew inti tiċċekkja lili u tibbilanċjani. Mhux kollox li trid int. Issa żilna l-Standards Commissioner. Fajn. Imma għażlu l-gvern. Inti dak irid tkun pulizija fuq kif tażlu int. Jażlu iż-żewġ naħat. Għamel liġi biex jista' jikkontrolla, jagħmel il-min seta' għamel lilek jew għamel lili. Jien kien kon ngħidu jiddispjaċini mhux sa noqgħod. Biex immur nerġa' daqsxejn fuq l-ixju tal-mediċina, ma l-ewtanazja taqbel inti?
Għax dew kollha tiġi diskussa, jew ħadd tiġi diskussa wara l-abort fil-pajjiż. Li tiġi diskussa m'hemm xejn ħażin. Ħanaraw kulħadd x'qed iħoss. Issa jekk inti ngħidu euthanasia għax għandu marda l mur euthanasia għax għandu l-età mina ma naqbilx. L-Olanda minn għalija anka fuq it-tfal qed jagħtu. U mhux għalhekk qed ngħidlek. Qed immorru naqra. Ġifieri aħna jew nejja jew maħruqa. Ġifieri li tiġi diskussa b'mod imma mhux partiġjan, mhux bil-politika, b'mod li tagħmel sens. Mod li tagħmel sens. Ġifieri kien hawn ngħidulhom hekk mirakli. Kien hemm wieħed kien ilu xi 10 snin f'koma. Xi ġimgħa ilu rkupra barra minn Malta. Mhux qed ngħidlek isu mhux hu, imma rkupra. Jiġifieri aħna x'nagħmlu il-Schumacher imorru ntuħu euthanasia, ntuħu injection u noqtluh. Jiena ma naqbilx. Li tiġi diskussa jiena naqbel. Li l-affarijiet jiġu diskussi naqbel. Imma mhux li u mhux blaġla. Naraw x'qed jagħmel sens. Għax minn għalija rajt ukoll il-Kanada, speċjalment daw il-pajjiżi li jgħidu li huma tant liberali u avvanzati hekk li anka f'każi li bniedem ikollu depression. Li inti f'ħajtek normali li xi darba ħadd għaddi minn daqsxejn żmien ħażin. Flok qegħdin ngħinuhom in-nies. Iżda tgħidlu isma' hija noqtluk. Mhux kulħadd bl-ups and downs. Alla ħares. Allura s-suicides kollha, għandna anke Malta m'għandix home, m'għandix post ta' refuġju. Jekk inti tħossok depressed u għandek bżonn attenzjoni mentali, għal ftit ħin, għal ftit ġranet, għal ġimgħa, għal ġimgħatejn. M'għandix post fejn tista' tidħol bil-kwiet, aħna tellaw il-manikomju ta' daqshekk. Miktuba lik. L-istigma kollha. Laqqas għandna sptar. M'għandniex sptar ta' isolation. Mela jkun hawn l-infections. U m'għandniex sptar fejn insommuhom. Ma jxoqgħod insemmi St. Philip's għax seta' kien. Kellna l-imsida home. Kien jżommu l-każijiet. Kellna nkaw ir-Rabat, il-Konot. Aħna kellna sptarijiet kissirnihom. Aħna moħna biex nibnu. That's all. Dak l-importanti. Mela, lura daqsxejn għall-politika. Tista' tgħidha l-aħħar 10 snin il-Partit Laburista minn meta il-Gvern fidu. Għalkemm kien hawn ħafna skandli. Però baqa' jirbaħ da tista' tgħid bejn 35 u 40 elf kull darba l-elezzjoni. Kif qed jiġri però da? Għax inti bħali tintaqa' ma' ħafna nies kulħadd tigerger, però x'inha jiġu għassi u no. Donnu dak il-gap hemmhekk għaddik. To be fair qed ikun hemm dawk il-100-120 elf illum li mhumiex jivvotaw, voldri fil-verità qed inaqsu dejjem iż-żewġ partiti. Voldri qed jistennew partiti ieħor in-nies qed x'qed jistennew. In-nazzjonalisti jerġgħu jingħaqdu biex ovvjament ikunu oppożizzjoni serja qabel jistgħu jerġgħu jafdawhom. L-istatistika iddawwara wieħed mhux intina, imma wieħed jista' jdawwara kif irid. Il-verità hi illi l-gvern preżenti 46% għandu tal-votanti kollha. Jiġifieri dawn qed jgħidulu da kollu li għamilt magħna m'għandekx 50%. 46%. Dik number 1. Number 2. Hemm nies li diżillużi xi 90,000, 100,000 biż-żewġ naħat. L-aħħar survey, 24% ġifieri su min kull erba' għalhom ma jafdaw lil-ħadd. Laqqas lil min batilhom iċ-ċekkijiet ta' 100 euro u inti tittimejjel bija tibgħat li ċekk ta' 100 euro meta jien daħħal 5 miljuni u ma tinniex. Meta jien ftaħt kumpaniji barra minn Malta, meta jien qed tieħu 50,000 kuljum u tqassamhom ma' sħabek. Mux tab xej ara l-poezija ta' Henley, Invictus, għalluna. Mela, jidher ukoll li donnu dil-ixju tal-isptarijiet isa għalmenu ħanejdu għalajn in-nies. U fl-aħħar mill-aħħar hemm barra dak li jgħod. Għax dak, inti kont involut fil-politika, kritika dejjem ikun hemm fuq ġewwa, però qisu dejjem jirbaħ minn kapaċi
ta' ġewwa jżommu ġewwa u barra juri at least lill-Partit Maqut. Donnu li dil-ixxi tal-isptarijiet il-Partit Nazzjonalista jisaqditu reġat. Qed naraw l-Adrian Delija li jisu reġa' qiegħed ma' tmexxija, mhux ikun hemm kritika fuq u anke dawk li salbuh. Donnu issa qabżu għalih biex jisma' qalu dak kellu raġun. Ħamel xi ħaġa tajba ħafna fl-interess nazzjonali, jista' jkun da bidu ġdid għall-Partit Nazzjonalista biex forsi jerġa' ikun alternattiva għall-gvern fl-aħħar mill-aħħar. Il-politika titgħallem il-passat. Meta fejn ekonomi kien rebaħ u sar kap tal-partit, l-ewwel ħaġa li jagħmel kien qagħad il-nies li ma kinux votaw lilu. Jiġifieri n-nies li kienu votaw lil Guido, in-nies li kienu votaw il-ċensu da Bone, u x'għamel? Lil Guido għamlu viġirab mal-ewwel. U l-ċensu daħlu Foreign Affairs. Waqqat il-partit. U żewġ karigi importantissimi. Għalek. Dina jistgħu jagħmlu għall-Partit Nazzjonalista. Fuq di l-kwistjoni tal-isptarijiet, l-isptarijiet il-qorti ddeċidiet illi dik kien hemm frodi kbira. Di missa taqqat mhux lill-Partit Nazzjonalista biss, imissa taqqat il-Maltin. Tajnihom 3 starijiet tagħna u aħna qed imbagħtu m'għamlu xejn fihom li fgawdew mill-commissions u mill-flus li tajnihom, m'għamlu xejn għax għamlu toilet. Di bis-serjetà. Di bis-serjetà. Issa l-Standards Commissioner għandu obbligu illi jikxef x'daħlu tal-flus. Issa għandu l-power kollha, għandu l-power kollha. L-ewwel ħaġa li jrid jagħmel jippubblika l-assi tagħhom kollha. Minn Konrad Mizzi sa liċkan wieħed. Naf li issa sabill-Alla. Imma xorta turina. Mhux hekk. Flus. Il-meritokrazija. Nisimgħu ħafna di inni nismagħhom meta kont żgħir. Dejjem kull gvern li ħajkun hemm jgħid ħanimxu mal-meritokrazija. Jidher biċċa li l-Partit Laburista forsi fl-ewwel sentejn li tamxew daqsxejn tkun Laburist imma almenu tkun kwalifikat. Issa wasalna f'sitwazzjoni fejn narawha fid-dipartimenti tas-statejt kollha iridu biss jessers voldri u l-importanti li tkun mhux tal-partit biss, parti mill-klikka tal-partit. U ovvjament qed naraw ħafna affarijiet sejrin lura. Fis-sens ma stajna nikkritikaw eżempju illi jinborġ u minn kritikah forsi jagħmel tajjeb. Però jien nemmen li llum voldri daw l-aħħar sentej qegħdin ħafna it-toroq u traffiku minn meta kien hemm jinborġ imexxi. Jista' jkun li issa il-Partit Laburista ġralu kif kien ġralu Gonzi Pijan lejn l-aħħar. U qisu qed jedura n-nies tiegħu stess. L-ispeċi jifdallu dawk il-ftit li hu jaħseb li daw huma tajbin li fadallu huma biss jistgħu jgawdu. Laqas il-Laburisti kollha huma jgawdu fil-verità. Qed iduru għal ovvjament il-kwalità nieżla f'kollox tal-pajjiż. Għanejlek, għaw ħafna Laburisti. Ni huma nies ġenwini. Jekk tippermettini minn ftit ieħor jelaq sentej li miet ħabib tiegħi kbir Godfrey Grima fit-29th of March. Kien ħabib tiegħi kbir kien Laburist. Ili nafu xi 40 sena. Qatt ma ġilidna. Dejjem jistidinni biex Nikol għandu nhar ta' Sibt fil-farm kellu. Jiġri hawn nies ġenwini. U Malta tiddependi fuq dawk in-nies ġenwini. Mhux fuq l-opportunisti, mhux fuq dawk in-nies li qed jimpalawha biss. No. Hawn nies ġenwini. U dawk in-nies ġenwini qatt ġibuna lura fil-mixja tajba. Għax qed naraw ukoll issa anke fil-fatt il-ġimgħa li għaddiet kelli s-Sindku tal-Gżira mistieden hawnhekk. Dan huwa Laburist ma jiddax jgħid li huwa Soċjalist u għal ċarutont li l-Partit Laburista m'għadux tas-Soċjalisti. U sar biss tal-opportunisti u qed jagħmlulu ħsara kbira da biex fl-aħħar mill-aħħar qed jipprova. Ġnien li ilu hemmhekk xi 120 sena iħalli hemmhekk flok issir petrol station għal però għal il-partit. B'satem fir-roti spjeċi qed jagħmlu. To be fair,
Alex Aġus Saliba wkoll qabel ma' Sindku li qiegħed MP fl-Ewropa u naħseb xi ħaġa tajba li jkollhom għalmenu ftit backing minn ftit nies. Taħseb però issa li qishom donnu anka l-laburisti qed bdew jikkritikaw il-Labor, anka Jason McAuliffe ukoll stess. Sa jumejt li tilu kiteb. Jason McAuliffe qalbes u l-barra. Għal speċi da għal ma jistax ikun għal il-partit jibqa' għax ħanet ilfu dak kollu li speċi bnejna tul is-snin. Taħseb li l-Labor qabad ukoll però triq tan-niżla. Għax jien niftakar fi żmien Joseph Muscat is-surveys kienu juru u anke l-elezzjoni. 56%, Voldrin meta nżilt 46, tlif 10%. Il-problema li n-nazzjonalisti baqgħu jitilfu miegħu dejjem jew l-istess jew ftit iktar. U taħseb li l-Labor ukoll għandu trabil tiegħu llum il-ġurnata? Joseph Muscat kien kellu vantaġġi kbar. Kien bl-Ingliż jgħidu a breath of fresh air, arja friska. Gonzi kien, well, mhux ħanajt jiena, ir-riżultati tal-elezzjoni jitkellmu għedhom. Gonzi tilef 30,000 minn nistiegħu. Jiġifieri Gonzi kellu maġġoranza żgħira li wirita u tilifhom. M'hemmx għalfejn sonqgħod ngħid jiena. In-nies iddeċidew. U jrid jaraw u l-partit kien sar studju għaliex it-telfa. U titgħallem minnha mhux biex tkun taf għaliex biss. Joseph Muscat wara li għamel, ġifieri Joseph Muscat tinsewx illi dan ir-riżenja 2019 għandi sej riżenja, mbagħad ir-riżenja ftit wara f'Jannar ta' 2020 kienet saret. Jiġifieri żmien qasir. Dak kien rebaħ, tinsewx. Żgur, b'rekord ta' voti. Ftit snin qabel kien rebaħ tal-iktar politiku li għamel avvanzi kbar fl-Ewropa. Dak kien president tal-Ewropa. U kien jgħid il-Theresa May jisma' mhux se jaqblilkom ta' titilqu. Kien qed jgħidilha jiddettala. U kellu jirriżenja b'dak il-mod. U tafu fuq xiex ir-riżenja u xejn. Aħjar taħsbu ftit u tkun tafu fuq xiex ir-riżenja. Għax qatt ma ġiet ippubblikata sa. Ġifieri kien hemm ħafna nies li kienu ħanajdulhom switchers, kienu nazzjonalisti imma ddeċidew li kien hemm bżonn bidla. U li Alla ħares ma jkunx hemm dak in-nies ukoll li jibdlu għax kieku. Qalu fuq il-Facebook issa ippubblikati. Nies prominenti. Li tispjaċihom. Qalu lu tħaq bina. Imma mhux bikom biss taħaq bil-poplu kollu. Kien hemm ħafna nies li kellhom fiduċja fih. U dik li tlifna aħna, li tlifna l-fiduċja fil-politiċi tagħna. Iva n-nazzjonalisti għandhom obbligu li jingħaqdu, jisibu metodu. Jingħalqu f'ximkien issa ġej iż-żmien fejn tista' tagħmilha di. Tagħmel xi 3 ijiem ġewwa, tiddiskuti, titraxxa l-affarijiet li għandek bżonn, tara x'hemm qed iweġġak, tara kif tista' tirranġa l-iżbalji li għamilt fil-passat biex tal-pajjiż jimxi l quddiem. Tal-pajjiż għandu bżonn oppożizzjoni serja. Imma li tkun open, li tispira fiduċja. Lill-poplu Malti ngħidulu isma' il-passat sar, nafu kemm saru żbalji. Imma ħan nipprovaw nirranġaw. Semmej tajjeb inti wkoll fil-Partit Nazzjonalista jien ukoll din naraħħa ħafna. Il-Partit Nazzjonalista eżempju daħħalna fl-Ewropa. Issa tista' taqbel tista' ma taqbilx, dik opinjoni ta' kulħadd. Però huwa fatt naħseb jien almenu li l-Ewropa inbidlet ħafna minn meta tħallna sal-lum. Fosthom li jiena personalment naraħ qed tindaħal wisq fl-Istati Membri, Voldri kważi jridu jindaħlu fuq abort, x'tiekol, x'tilbes, foreign policy, li jkollok armata l-qudiem.
U li jekk ma taqbilx magħhom il-liberalizmu eżaġerat, mhux liberalizmu, libertinaġġ iridu l-ispeċi li ma tistax iżomm l-identità tiegħek għax inkella jagħmlulek sanzjonijiet. Vodil il-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea. Issa taħseb li l-Partit Nazzjonalista jrid ikun l-alternattiva wkoll għall-Gvern Laburista u anke għal dawk in-nies għax hawn nies li jien fosthom ivvutajt iva. Illum kieku naħseb issir referendum illum bl-affarijiet li qed nara fl-Ewropa jsiru nivvota leh. Taħseb li għandu jibda jkun hemm kritika wkoll mill-Partit Nazzjonalista mhux donnu baqa' jiċċelebra biss għax daħħalna fl-Ewropa. Però m'għadux jikkritika ċertu deċiżjonijiet li qed tieħu l-Ewropa. U naħseb dan huwa xi ħaġa li jekk mhux tiġi addressed ħajkun hemm iktar pajjiżi bħall-Ingilterra li jispiċċaw joħorġu għax qed jindaħlu fil-fema tiegħi wisq. U tgħidlek xi tagħmel bl-airline nazzjonali xi tagħmel hekk u mbagħad l-affarijiet oħra jalqu għajnejhom. Fosthom eżempju l-ewwel semmejna il-kuntratt li sar fuq il-Vitals u hekk. L-istess ġara fil-kuntratt meta nxtraw il-vaccines tal-Pfizer. Aktar aħda kollu lines suwed. Trasparenza mbagħad ħadejt li jenna. Ovvjament il-ħażin tagħna jien dejjem ngħid li hu ħażin. Imma ma tistax li jtgħid li qed nagħmel ħażin u inti tagħmel bħali jew għar minni. Bodu naħseb li hemm bżonn tibdila daqsxejn ukoll fil-mentalità. M'hemmx dubju għax inkella nispiċċaw bħall-Ingilterra. Jispiċċa jerġa' jkun hemm referendum u n-nies jivvetaw biex joħorġu minn Ewropa. Jekk l-Ewropa mhix qed tara da, allura they are short sight. Issa l-Ingilterra inbidlu. Jekk tara l-bieraħ il-laqgħat li kien hemm Macron ma' Prim Ministru Ingliż, inkollu jtabtbu fuq dar xulxin, jitanu, jieħdu bidej xulxin. L-Ingliżi offrew li jorġu €9 biljun biex jgħinu kontra il-qsim minn Franza l-Ingilterra ta' dal-kummerċ illegali. Jitħallsu 8,000 sterling biex jazmu minna. Mhux hekk. Jiġifieri irrid isir ikun hemm tibdil. Imma l-ewwel ħaġa li rridu nagħmlu aħna irridu nirranġaw il-problemi tagħna ta' Malta. Għaw Malta saraw korruzzjoni tinten. Tmiss ma fej tmiss ma l-ħajta sejja. Tmiss ma l-liċenzji, tejhom imbottatura, ċapu fuq il-Facebook. Wieħed għandu erba' ma nafx dar tiegħu laqas ħmara naħseb ma jtuħu liċenzja biex isuq. Ma nafx rajtux inti. Dak kellu 4 tipi ta' liċenzji qed jurihom fuq il-Facebook. Jista' jsuq trakkijiet, għasien ma nista' jsuq trakkijiet. Ta' kif jista' jsuq trakkijiet? Jista' jsuq hekk, għand kellu 4 tipi ta' liċenzji. Kif ġabhom dan? Kif ġabhom? Dan public qed jiftaħ. Jiġifieri aħna għandna d-babis f'kollox. L-isptarijiet kienet waħda li nkixfet. Di ħaqqu prosit Adrian Delija. M'hemmx dubju. Il-Partit Nazzjonalista daħal miegħu. Lej l-aħħar fix xahar l-ħajrbaħ. Imma dik id-dinja. U forsi tajjeb ukoll ngħidu fuq jiena għalija xorta jiġi slave labor qed inġibu ħafna minn third world countries. Fosthom l-Indja, Nepal u hekk taqgħet iħallsu bej 4,000 u 6,000 euro biex jiġu ġo pajjiżna. Ma taħsibx li dan huwa ser. Fuqhom speċjalment. Hija racket. Racket voldri prattikament skjavitu moderna. Racket. M'hemmx dubju. M'hemmx dubju li hija racket. Issa, biex nagħlqu il-programm tagħna, l-aħħar domanda. Tixtieq forsi tgħaddi xi messaġġ il-poplu biex jara Malta timxi l-qudiem u n-nies jiftħu daqsxejn iktar moħħhom u jibdew ikunu kritiċi tal-partiti tagħhom u fl-aħħar mill-aħħar ankuma jibdew jaraw news jiċċekkjaw huma u x'vera jew le għax ovvjament bħal ma' l-korruzzjoni f'kollox hawn il-korruzzjoni anke fil-medja f'ħafna minnha li inti bata eżempju jgħid sponsored mill-reklami tal-gvern fuq xi ħaġa biex il-gazzetta tiegħek tibqa' għaddejja. Ovvja li ma tistax tikkritika l-gvern b'ċertu mod li forsi jista' jikkritikah minn mhux ovvjament parti mis-sistema. X'messaġġ tixtieq tgħaddi forsi l-poplu lejn l-aħħar intervent tiegħek? Il-poplu jrid jagħmel kuraġġ.
Jiena bħalma taf il-medium tiegħi huwa il-Facebook. Għandi xi 30,000 followers. Jiġifieri kien nikteb xi ħaġa jiena xi 30,000. Però kull 90% li nies li jibuli basta ma nsemmix isimhom, imma statajx min jindot. Jien nibatilhom ngħidlhom trid nippostja di u naħilhom isimhom eċetera. Għax jibżaw. Imma lix jibżaw? Għax il-gvern ipattijilek. That's the problem tal-pajjiż. Jekk inti tajt ħaġa tajtaw il-ħofor fit-triq, aw il-ħofor fit-toroq, jiena biex ġejtaw. Anka biex titlarrabat. Għalaw kullum kien raġa accident, fej kien hemm accident u kien miċċaħat. Raġa accident. Mela inti m'għamil xejn. M'għamil xejn mela. Bitinna xaħat fit-triq, qed ngħid li l-infetti. Raġa kien hemm accident ieħor. Titlet saqajja, raġaw għalawa. Qabel ma tidħol lejn il-Main Street ta' Rabat, raġaw għalawa. Kollum kien maqluħ. It-triq ta' Siġiwi għalawa. It-triq ta' jintu fiha, ila sena jitfaw il-flus fil-butu ma jagħmlu ix. Allora jiena waqaftem, għax kien wieħed minn daw tal-moturi, tajritu karozza kien. Kiser il-femur l-adma kbira. Ma kien hemm xejn għajnuna, mkien u ma tlaħħarġet l-ambulanza. Jien rajta bajni. Kien hemm xi 3 accidents maġġuri f'sena. Titriq li kont immur bil-bicycle fuqha jien. Titla l-milliħa maqluha. Ta' kollum kien, ġiet problema kollum kien. Però kif qed tgħid inti n-nies jibżaw. Imma mbagħad mur tor l-aħmar hemm erba' bażuż li għamilhom toroq bit-tarmak. Bi-sleeping policemen murara bil-kameras. Imma jitlaqat. U fil-Main Street ta' San Pawl? Le, mek ħofor li għamil. In-nies li għamlu kuraġġ. In-nies li għamlu kuraġġ. Jekk imma tax qalbek li tikteb, tax qalbek li semma leħnek. Le, fil-fatt hekk toqgħod dejjem bis-silenzju. Jiena ddiżappuntat ħafna fil-pulizija. Il-pulizija jien xi 10 snin ilu. Kont tajthom informazzjoni is-sur Gaffa jafa. Jafa. Għax kien għamel biċċa xogħol eċċellenti. Daqqa waħda kif tilha dal-gvern ma jistax jibtaħħalu. Għandna b'responsabilità. Hija sitwazzjoni tal-biża' però kif qed tgħid inti jekk in-nies mhux ħajitkellmu, at the end ħajkunu kompliċi. Għax inti ma tistax tara l-affarijiet ħażina jsiru u ħadbati inti u anke liedek il-qudiem. Għax ovvjament iktar ħadd tkun problema. Nirringrazzjak ħafna tal-li aċċettajt l-istedina tagħna, kellna diskussjoni interessanti ħafna fuq temi varji. Nispera l-qoddim ma tikonna ċans nerġgħu nintaqgħu niddiskutu forsi xi affarijiet oħra u temi li jkunu ġraw fil-ġimgħat li ġejjin. Grazzi ħafna. Nirringrazzja t-telespettaturi tal-li kienu magħna llejla u nilqakom il-ġimgħa d-dieħla wkoll għal programm ieħor. Grazzi ħafna.